Inselmilkom merħba l-programm ieħor Kuxjenza. Llum il-programm se niddiskuti diversi suġġetti marbuta mas-suġġetta LGBTIQ+, il-komunità, ħafna minnhom huma ħbib tiegħi u allura suġġett nista' nidħol fih mhux ħażin. Realtà mhijiex dik. U għalhekk ħan iddiskutu dan is-suġġett ħalli hekk hemm xi ħadd qed jara dan il-programm familji, persuni li jiffurmaw parti mill-komunità u li għadhom ma ħarġux jew jħossuhom skomdi jew li għaddejjin minn sfidi mentali, nixtieq li bil-messaġġi tal-mistiedna tiegħi jagħmlu kuraġġ. Colette, snin twal ilu meta inti kont involuta fil-MGRM Malta, l-istorja ma kienx bħalma llum. Meta kontu tkunu mistiedna fuq programmi tat-televiżjoni ftakar dak iż-żmien Xarabank, kontu tibżgħu tmorru? Iva, raġuni kienet tkun li dejjem kien ikun hemm xi forma ta' personaġġi li jkunu kontra, allura inti dejjem trid tiddefendi l-pożizzjoni mhux tiegħek personali ma ta' komunità sħiħa. U dejjem tħossok li inti isu trid naġarajt tiddefendi din il-komunità li għandha dritt tgħix, għandha dritt tkun jemini mingħajr dan il-ħafna judgments li ħafna nies kienu jgħaddu. Sfortunatament ġieli għadhom jeżistu dawn l-affarijiet ukoll, ġifieri kien hemm programmi iktar reċenti li sfortunatament arġajna morna qisu lejn dik ix-xejra, però ovvjament hemm ħafna iktar programmi li huma iktar pożittivi u li jagħtu ħafna iktar spazju biex joħorġu l-pożittività ta' din il-komunità u anka isu kif nistgħu nkomplu ngħinu l din il-komunità. Colette, inti bħala parti mill-komunità kif irnexxielek għamilt il-kuraġġ biex mhux talli tgħix il-ħajja tiegħek kif suppost, imma talli qiegħda f'NGO għal snin twal biex tajn, biex għamil dik il-qabża għalik personali kienet diffiċli. Ara, l-ewwel pass huwa li dejjem huwa l-persuna bħalna hija li l-ewwel titgħamel il-biċċa tiegħek. Tajjeb jiġifieri trid taċċetta lilek innifsek, trid tgħaddi minn dak li ngħidulu l-coming out tiegħek personali miegħek innifsek. Once li dik ġrat imbagħad isu l-pass li jmiss kien li l-ġenituri jsiru jafu b'xi mod jew ieħor, kien diffiċli dak iż-żmien qed nitkellmu fil-bidu tal-2000, però sibt is-support. U naħseb meta sibt dak is-support, imbagħad stajt nibda nagħmel affarijiet oħra. Bħala tifla dejjem kont hekk m'għandu kont ċkejkna kont dejjem nemmen ħafna fil-ġustizzja soċjali u għalhekk jiena mbagħad komplejt fis-social work u eventwalment family therapy. Allura din kienet isu xi ħaġa pass li għamilt kienet kważi naturali għalija li nidħol fl-MGRM. Dat ngħidu din is-sena aħna dan ix-xahar nagħlqu 25 sena. U jien dħalt ftit xhur wara, ġifieri jiena ngħid għext kbirt u xjaħt hemmhekk għaliex iktar minn nofs ħajti għamilta fl-MGRM. Ma jiddispjaċini xejn ovvjament, però kien hemm momenti diffiċli, ġifieri l-momenti diffiċli kienu jkunu meta tmur fuq television l-ewwel darba, meta n-nies ħajibdew jaraw kemm barra u jassoċjawk mal-NGO, meta n-nies mhux ġast qed jaraw lilek imma jaraw il-komunità, isek tkun qed tirrappreżenta l-komunità. Meta n-nies isir jafu wkoll iktar dwarek għaliex ovvjament inti once tibda titkellem f'isem NGO ħadd tkun dokumentata taf kif ġifieri fuq television, fuq il-media. U ovvjament isek kull ma minn tintaqa' ġieli jgħidu wiċċek familjari, ġieli nkun fuq television pereżempju. Rajtek naf jew rajtek taf fuq dak il-programm. U isek ma tibqax bniedma anonima, taf kif ma tibqax like everybody else, imma issir persuna li forsi n-nies jarfuk naqra iktar. Min ovvjament kienet ikun ħafna iktar fuq television minni pereżempju. Ma kienx faċli, però jekk ma jkollokx il-kuraġġ li tagħmel id-differenza, bil-fors tagħmel xi ħaġa bħal din, għaliex biex tbiddel, biex issir il-bidla, kulħadd irid jitfa', jien kont waħda minnhom li bdejt nitfa'
isu dawk il-qtar fl-oċean biex il-bidla tibda. Wasanna saw. U naħseb dik hija l-iktar ħaġa importanti meta nħares lura nara ħafna momenti sbieħ, mhux biss dawk li huma nqas sbieħ. David Eċini jista' jifhmek ukoll, però qatt ma staqsejtek barra sa meta nidħlu għall-istorja ta' Robin u l-NGO tiegħek You Are Loved Londra. Inti awċi, ġifieri jien persuni minn għawdex li ġew jitkellmu f'kuxjenza jgħiduli illi iktar mentalità konservattiva forsi, ma nafx. Kemm kienet faċli jew diffiċli għalik illi tajx il-ħajja tiegħek ta' min int? Nkun sinċir, jien ħriġt ta' żgħira, kelli dak iż-żmien naħseb 18 jew 17-il sena. Qabel dak iż-żmien kelli l-girlfriends, kont noħroġ ma' tfajliet. Jien kont fortunat ħafna li kont fi grupp ta' ħbieb illi huma kienu l-ewwel nies illi għattilhom bis-sesswalità tiegħi, aċċettawni minnu fih, kien hemm inqalli dejjem konna nafu. U dak it made me feel secure fija nnifsi. Kien hemm esperjenza naqra kerra wara din is-sitwazzjoni għax imbagħad jien peress li konġa din il-bubble ta' ħbieb u ħriġt open, kien hemm bars ġewwa Għawdex, ma kienx hemm ħafna fejn immorru nhar tas-Sibt, u keċċewni l-barra. Għax jien bist raġel fejn il-bar. Kien dak iż-żmien il-boyfriend tiegħi. U qaluli qed toħloq hawn nies qed iħossuhom uncomfortable bil-behavior tiegħek u qaluli jiġifieri noħroġ mill-post. Givatlek, kont parti minn grupp ta' ħbieb illi tafx qaluli dak iż-żmien ma jridunix hemm, naqbdu kollha u mmorru x'imkien ieħor fejn jaċċettawna. U hekk ġara, kien hemm bar ieħor illi ma kienx ma kellux problema baħna bija nkun min jien u bdejna mmorru hemmhekk nhar tas-Sibt. Ġifieri imnalla kienu l-ħbieb però, ġifieri kieku kont waħdek, forsi l-istorja kienet tkun differenti. Ħafna, kienet il-chosen family tiegħi li naħseb fil-komunità tagħna il-chosen family jiġifieri grupp ta' ħbieb li xi kultant ma jkunux il-familja illi jkunu dak is-support tiegħek. Il-qoddim ftit snin wara, għax ovvjament ommi missieri ħuti bedaw jisimgħu għawdex żgħir, kulħadd ikun jaf, malli ħriġt ommi missieri jien kont fortunat ħafna qaluli aħna konna nħobbuk u dejjem nibqgħu nħobbuk. Kien hemm mistoqsijiet ta' qalt li allura issa ħatibda tilbes tamara, għattila tkun gej mhux hekk jiġifieri. U kien hemm hemmhekk bdiet ġerni ta' edukazzjoni għall-familja tiegħi. Imma kont vera fortunat li il-verità hi min iħobbok u jekk intħobb lilek innifsek u min iħobbok jibqa' jħobbok int kif int. Imma l-importanti li tibda billi tħobb u taċċetta lilek innifsek kif għamlek Alla u kif int minn ġewwa. U meta mort Londra, llum tgħix Londra taħdem Londra u kellek esperjenza iebsa ħafna ma' persuna li kien ħabib tiegħek ħafna qed nirreferi għal Robin li kien żaffin popolari ħafna, forsi l-reġija tista' emmu dak huwa Robin. Jien ukoll tiġini ħafsa ta' qalb meta narah għaliex issa meta nagħmel l-istejjer miegħek hekk issa sirt inħobbox, isu jidher li kien persuna veru barra li kien sabiħ, kien persuna qed narak tikkommovi ruħek. Jgħaddi kemm jgħaddi żmien għax qed nara ritratti u Robin kien il-partner tiegħi fil-bidu meta ltqajna. Imbagħad konna engaged ukoll biex niżżewġu, imma indunajna illi konna qisna brothers u iddeċidejna illi ma nkomplux ir-relazzjoni imma sirna best friends. Iktar minn best friends, again, Robin kien sar parti mit-chosen family tiegħi ta' Londra. Meta tgħix f'city kollok ħafna ħbieb ġejjin u sejrin u Robin kien dak il-constant li dejjem baqa' hemm. Qed nikkommovi ruħi għax sentejn ilu Robin neħħa ħajtu, kien raġel vera qalbu tajba, kien raġel sabiħ, kellu ħafna talenti, imma kellu struggles kbar mas-saħħa mentali tiegħu. U daw ġraw għaliex u kien jisfen f'dan il-show. Robin kien zeffin fuq programm jismu Strictly Come Dancing. Malta
naħseb kien għaw ballando con l-estelle fuq Italjan li forsi nisraħ u kien zifen ma' ħafna ma' diversi nis famużi. Imbagħad kellu injury u il-channel mhux ħansemmih li kien jipproduċi dan ix-show ma ġeddiċ il-kuntratt tiegħu. U issa kien imweġġa fiżikament għax kellu injury li ġrat waqt ix-show u sapruħu jiġifieri li tilef ix-show minħabba xi ħaġa li huma kellux kontroll fuqha. Minn hemmhekk beda stil ta' ħajja illi waslitu għal fejn wasal. U li You Are Loved imma inti tħalt fiha bruħek u ġismek li NGO li tissapportja l-LGBTIQ+ f'Londra. U xek, tispjega li ftit is-support li tagħtu? You Are Loved hija NGO kif attent li waqqaf ħabib tiegħi jismu Mark Svensson li huwa psychotherapist u qed jagħmel PhD fuq social science. Lan ta' You Are Loved għandna żewġ sides tal-NGO, is-side li naqdu l-komunità signposting biex il-komunità ssib servizzi u community services li jeżistu fl-erja tal-individwu li qed juża din il-pjattaforma, semmejnija Ask Bobby fisem Robin, għax il-bib kien jgħidulu Bobby. Tuża l-intelligenza artifiċjali u intħossok li jisek qed titkellem ma' xi ħadd. U din jekk tibda tgħidil għandi qed inħossni lonely pereżempju jew qed ikolli ħsibijiet ta' suicidju jew għandi problema bl-alkohol. Tibda timmirak għal servizzi biex int tkun tista' il-problema xi kultant tkun trid issib servizz, tmur tfittex u ma ssibx servizz adattat għalik. Din il-pjattaforma twastik dak is-servizz direttament. Imbagħad hemm is-sajd li ieħor li huwa s-support li jekk idjat f'kriżi li int tħossok li you are at the end of Li tagħmel? Eżatt. Tlaqqak ma' servizzi li huma focused fuq dawk il-problemi. U nagħmlu wkoll bereavement services fejn għandna terapisti li jekk tlift il xi ħadd either suicidju jew bużu ta' drogi. Inlaqqawhom ma' dawn it-terapisti fi group session fejn jistgħu jitkellmu f'ambjent fejn huma jħossuhom komdi jitkellmu u ma jħossuhomx judged jew illi they're out of place. Ġifieri minn storja traġika, però ħriġtu minna il-fjura għaliex qegħdin tagħmlu dal-ġid kollu. Ħdejk għandna l-Petra Borġ. Petra ili snin twal insegwik. Naħseb ikbar minnhom il-tnejn. Però inti tista' tirrakkonta ħafna u inti għalhekk ġibtek hawnhekk. Inti batejt ħafna fil-passat. Inti parti mill-komunità u xek taqat li inti cross-dressing u xek cross-dresser. U għat li fil-passat għax żmien twililu, x'tista' tgħidli fuq kif kienet dak iż-żmien l-era għal min huwa parti mill-komunità biex jgħix ħajtu? Leħżej żminijiet tal-lum bidlu ħafna l-affarijiet. Jiena meta bdejt bħala drag queen bdejt minn ġaħanu żgħir, kellu jukebox u bdejna nagħmlu diska u tilħaq tbiddel ara tidħol dik il-femininity fik. Għaw Malta dak iż-żmien kien hemm dik il-kelma kulħadd jaf x'inhi, mhux gej bil-Malti. Allura jisek tweġġek. Ġil qalu ilek? Ħafna drabi, għajmin għala tunħosni. Anka tkun dak li besta mara, ħafna kummedja li fil-besek, jisek clown, bla bla bla. Jina fil-fatt ħajti kont nil-besta mara fl-istajx ta' Burzebbuġa, fejn ċimiterju. Kienu kolli basket tal-plastik, nitfalu dublet, nitfalu alzi għaw top u zarbun. Ninżel, u darba niftakar il-mami ħallet il-basket hemm sakemm inġib xi ħaġa ora u fittila tiftħu. Għalti da x'inhu? Għaltila dak. Tiegħi ħan il-besta mara, għalti fejt il-besta mara. U rejta l-istajġ għadu hemm fejn ċimiterju, kont imur nisaħba wara għax kien bidlamu hekk għaltila għaltli minnhom il-qoddim. Inti jibda l-besaw. U jien tlajt is-sema u bdejt nilbes, l-ewwel darba li lbist, għalt li għandek ħafna blaxer, neħħeħ minn hemm, għax isek clown. U terġa' tħossa u l-ommok iktar tafa samejak biex tħoss ittik is-support. U bdejt nitlab fuq għal-linja, jiena qatt ma kommedja, ma tlajt fuq għal-linja, dejjem kont nibża nies ħajajruni, allura kont immur fuq wara. Id-driver kien drani, waħda dak iż-żmien kien nafna driver Maltin, u kont immur fuq wara u ninżel fejn għandi ninżel. F'daqqa waħda beda jitfaċċa l-ewwel bar tagħna ġewwa l-Furjana
kulħadd jgħidulu taċċejċa. U mbagħad tlajt il-bis ta' mara u nara 6-7 bħali bdejt noħu r-ruħ. Bdejt ngħid ejja qegħdin ngħixu u nintaqgħu kull jumejn. Minn hawn minn hemm tfaċċa Malta u lil minna, intkom semmejtu xara banka jiena nsemmi Malta u lil minna u minn kien il-programm Joe Demek għal irrid nagħmel wet fuq il-gays. U dak iż-żmien kien hawn rejjex li monna għandu l-bisna ta' nisa, make-up tajjeb by professional, u tħossok mara jek tibda tgħidu issa qed ngħix. Minn hemm bdejna nimxu naqra oħra l-qudiem, fimt minn dik il-ħajja, minn dak il-programm missieri għala titli kollha li seta' qala kien jaħdem id-dockyard ma nafx ma qalawlux il-missieri għax kellu t-tifel qiegħed fuq il-programm. Imma jien dejjem taf xejtina llum kbira, I mean all right, kbirt li ma nagħtix każ in-nies tad-dinja inkella ma tgħix. If you take care to people, għax in-nies anke jgħidu ħafna affarijiet li ma nistax ngħidhom huwa programm tal-familja li qastemmen li jgħiduhom minħalqhom tajt imma daw possibbli. U mbagħad ġejna ħafna programmi, infetħilna ħattali kien ħadsem 3 darbit fih li besta mara, bdejna naqra s-soċjetà, mbagħad beda jiżwieġ, daħlet il-dina u l-liġi, ġifieri imbidlet ħafna Malta. Tajjir anka ġebel rajna ġifieri. Ġieli garawlek il-ġebel. Bajt, ħallejta barra. Fej? Tkun miexi li besta mara u jgħawdu blek bajda. Ikun hemm xi ċoqma ġuventuru. U daqshekk inti your night is finished, tmur id-dar tikbi bikja, tneħħi dik ir-rata l-bajt minn fuq hekk u daqshekk. Il-lejla li għadda, totalment. Disgustanti. Jina, t-ġani moħħi bħalissa ngħidu d-diskors għax tant kpejt li darba ħansemmi fej ir-rabat, qiegħed fuq stage għaddiet karozza ma nafx kif kien, pum, fiex kun ilma. Sħiħ. Tlaqt id-dar bdejt nikbi bikja illum ma noħroġ. U bqajt ġewwa. Vera t-kommovini bis-serjetà, Kolett u Davidex, intom iżara, allura Letkun fuq stage, minn il-bessa toħroġ u jgħarawlek il-bajt, jgħarawlek il-ġebel, jgħarawlek jitfawlek l-ilma. Kienet ignoranza u naħseb ħanajtek. Mhumiex affarijiet li m'għadhomx jeżistu tajjeb, ġifieri. Ġifieri sal-lum jgħarawlek l-affarijiet. L-lum naħseb mod differenti forsi ma jsiru. Bħal xiex, pereżempju. L-ewwel ħaġa social media tintuża b'mod ħażin ħafna biex tajjar il-ħaddieħor f'kull aspett ta' ġifieri, imma dinja waħda minnhom. Ġifieri nituża ħafna. Jiena fil-fatt fi żmien il-Pride kważi nevita li nidħol fuq social media għax naf li ħanara ħafna mibeda. Ġifieri forsi mhux il-bajt, mhux il-fliexkun ilma, imma it-tajjir xorta għadu hemm. Weġġak it-tajjir, weġġak ovvjament. Forsi id-daqqa ta' bajda tinsija, jekk tinsija. Tajjeb, imma it-tajjir kontinu li inti tkun irċevejt matul ħajtek, ma x'ħadd insih. Għax dak huwa fuq livell differenti mbagħad. Però xorta tkun hawn ċirkostanzi fejn xi ħadd jaqla xi xeba, ġifieri dawn mhux affarijiet ta' barra minn hawn. Jaqalaw xeba. Iva, ġieli dal-aħħar ġifieri smajna bistejjer aħna. Ovvjament, mbagħad hemm ħafna biża biex jiena nirrapporta pereżempju, għaliex ukoll dik hija xu kbira, mhux għax il-pul. Tgħid is-social media, jien għadni kif għaddejt issa riċenti Marzu li għadda. Wieħed kiteb, forsi qed jarani llum il-ġurnata fuq dal-programm għal il-dal-gej ta' fdaħ għala bil-Malti dan qed iħabbad bib u għax marit, mhux vera marit. Nixxieq li qed jismanu forsi għadha intaqni ejja ħanħallas lek kafex. U sorry, mol klassa bieħ għalli għadu kmini biex nirrapportaw, tkollok iżjed. Raġa issa fil-bidu ta' April, raġa ħareġ ieħor. Tikkoħra raġa semma l-memorja. Is-social media tista' tweġġak ukoll. Davide. Ija, isma din realtà li mhux teżisti Malta biss, ta' jiġifieri ngħix barra u Londra li hija aktar jiġifieri. Suppost miftuħa aktar. Imma xorta baqa' pockets fis-soċjetà illi jużaw is-social media, il-keyboard ninjas ngħidilhom jien biex they share hate. Imma l-mistoqsija tiegħi jien kemm ħafna kummenti anke l-aħħar darba li ġejt fuq programm speċi ta'
Għax intom issa l-gejs kif għattint, għandkom il-liġijiet xi tridu aktar għalfejn toqgħodu Jgħidulek biha, vera, vera. kollu da. Il-verità, sakemm baqa dan it-tajjir, din il-mibeda, għad hija baqa post għal prides. Tax ma jirrealizzawx, Davide, u tistgħu tikkonfermaw intom ukoll l-istatistika turi li persuni LGBTIQ+ mhux f'Malta biss imma ġifieri anke barra u xekk anke inti l-istatistika tal-Ingilterra, Renju Unit, tista' tgħidli Kolett, huma l-iktar nies vulnerabbli u xekk illi ibatu minn problemi ta' saħħa mentali u li jkollhom dawn l-ideat biex ma jibqgħux jgħixu li hija tal-biża'. It's not all doom and gloom, ma dawn huma r-realtajiet. Fis-sens kif qed tajt inti, ġifieri għax inħossni hekk tipo vera ma rridx inkun negattiva, imma fl-istess ħin ma nistgħux inħallu n-negattiv barra biex ngħidu li kollox huwa taf kif a walk in the park. It's not. Ir-realtà hi li dawn huma l-affarijiet li jaffettwaw kull tip ta' minoranza. Ġifieri jekk naraw pereżempju l-elezzjoni li għaddiet u nsemmi l-Omar pereżempju Omar Rababa. L-affarijiet li qala għaliex u ta' twemmin differenti. Dik ir-realtà. Dik hija l-ġudika li l-Maltin ħafna drabi joffru, sfortunatament. Ġifieri jekk pereżempju il-gvern ħareġ li ħajkun hemm l-operazzjonijiet għal persuni trans pereżempju. Il-kummenti li kien hemm kienu tal-biża'. Ġifieri fuq hekk qed jagħmel naħlu l-flus għaliex mhux fuq persuni li għandhom xi kanċer li hemm. Iwa, mela, le, mux kullħat huwa importanti. M'għandix taqsam imma kanċer ma' ġifri. Għabża kbira bejn Malta, aħna m'għandniex morda. Għax ċerti jistedunna morda, jew il-gay pride jagħmlu għall-karnival tagħna. X'inhu jiena bdejt għall-karnival, 90 ruħ konna aħna, meta bdejna il-gay pride l-ewwel darba u fuq quddiem mort qed teħerit nagħti għal min ġej warajja. Min għal waqt nagħlqu, min ma jifhimiex din imma lik il-gay pride kemm importanti għalik persuni persuni fil-komunità li ma jmorrux. Jekk sejħula karnival, karnival jeżisti imma joħroġ is-sugu tajjeb minnu biex nulu li kulħadd intajt il-lejx kif irid 24/7. 24/7. Jekk ma nagħmluhiex il-pride, qed nerġgħu mmorru lejn l-inviżibilità. Ejwa lura. U għaldaqstant, għalhekk importanti li ssir il-pride, għax in-nies li jaħsbu li għaliex ma ssirx straight pride. It's every day. Nobody ever kicks you out of a bar għax inti gay, sorry, għax inti straight. Għax inti gay, iva. L-straight, l-Amerika ssir il-bikers. Pride, kolla bil-leder, kolla u bil-ċuf minna mokun. Mela, Petra, wasalna lej l-axħar, jina narringrazzakom kolla l-ewel net, għax kieku nixtieq li għandi si oħra ma'kom. Messaċ minn għandek, Petra, x'inti l-lum vera kommovejtni bis-serjetà ma kontx naf li batejna. Batejna, jina ħames teħbieb tiegħi, wieħed minnhom għamel suwiċidju mħabba il-parent tiegħu kienet qattalu l-ħwejjeġ u tpoġġihom fil-gwarda. Messaġġ qasir minn għandek ta' kuraġġ għal min għadu forsi ma sabx lajnuna. Ikun sinċir mommu l-ewwel jiena sibt il-fiġuċja f'ommi l-ewwel ġifieri u come out u għex għax inkella your life is rotten. Petra Borġ, Davide Ċini, Kolett Farrugia Bennett, jekk tridu lajnuna hemm MGRM Malta li tistgħu sibuha fuq Facebook biex tagħtu għandha diversi servizzi. Morru hemmhekk għas-support se nħalli wkoll kuntatti fuq il-paġna ta' Kuxjenza fuq Facebook u anki Instagram. Grazzi li kontu magħna u grazzi lid-direttur James Azzopardi u l-kru kollu li għandi miegħi. Insellmilkom.